Anzjani li f'ħajjithom xtaqgħu jwettqu xi proġett marbut mal-mużika iżda ma kellhomx l-opportunità, issa jistgħu jagħmlu l-ħolma tagħhom realtà e kif id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità nieda inizjattiva ġdida bl-isem ta' Qatt Mhu Tard. Lan tal-inizjattiva huwa kif jixed isimha li turi lill-anzjani li qatt mhu tard biex iwettqu l-ħolm tagħhom. Mill-iskema li għalija ġew allokati 10,000 euro mill-Gvern, kull proġett jista' jirċievi sa massimu ta' 1,000 euro. Eventwalment hemm il-ħsieb li dan il-proġett pilota jiġi estis għal aktar setturi u jingħataw aktar fondi fosthom għal proġetti letterarji ta' drama u ta' snajja. Ġo Aquilina anzjan irtirat ta' 72 sena u għal moħħ wara l-iskema u se jkun l-ewwel wieħed li jibbenefika minn dawn il-fondi biex iwettaq il-ħolma tiegħu. Permezz ta' din l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern jiena se nipproduċi 10 kanzunetti bil-Malti, ħafna minnhom ma hemm xi wħud Malti u Ingliż ukoll bilingual biex ngħidu hekk, biex jitgawdew mill-ġenerazzjoni tal-lum u ta' għada illi kieku ma kienx hekk kieku jibqgħu mitfurin fil-kaxxun tiegħi. Il-Kap Eżekuttiv tad-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva, Renzo De Gabriele, spjega kif hemm bord apposta biex jevalwa l-applikazzjonijiet li jidħlu. Ikun hemm bord li jara ftit il-proġett kemm u sod, jaraw x'inhu lan tal-proġett, x'inhi il-proċess li qed taħseb biex inti tasal għall-proġett tiegħek kif ħatwaslu għal tmiemu u minn hemmhekk aħna mbagħad navviċinaw anke lill-applikant jista' jkun persuna waħedha jew kellha japplika f'isem grupp. Ġifieri hija miftuħa. Ovvjament imma l-importanti li jkollhom aktar minn 65 sena. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġużgalja sostna li l-anzjani huma librerija umana u bi proġetti bħal dawn mhux biss jużaw il-ħin tagħhom biex iwettqu dak li xtaqgħu matul ħajjithom imma jaqsmu l-għarfien tagħhom mal-ġenerazzjonijiet futuri biex is-soċjetà timxi l qudiem. Ikollok ir-riskju li jaqgħu fis-solitudni. U dak huwa parti kruċjali li aħna rridu naraw li dawn in-nies ma jaqgħux le fis-solitudni, rridu naraw li jkunu qegħdin magħna, jaħdmu magħna u ngħinuhom permezz ta' inizjattivi bħal dawn biex joħorġu minn dik il-qoxra li sfortunatament biċ minnhom ikunu nagħlqu ġo fiha sabiex jerġgħu jaraw l-iskop u s-sabiħ li jgħixu fil-ħajja. Wieħed jista' japplika fuq is-sit elettroniku aacc.gov.mt, iċempel fuq in-numru 153 jew iżur xi wieħed miċ-ċentri tal-Anzjanità Attiva madwar il-pajjiż.